Ftakar fil-ħina tiegħek Mulej u ħares dejjem u qaddes lil qaddejja tiegħek li għalihom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għajt u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndexu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma konx tqisa ta' bniedem, hekk qed jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Quddiemu islaten jalqu ħalqhom għax qed jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma setgħu semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-Mulej bħal xitla kiber quddiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda ura fa' fuqu il-mar tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U l-Mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Ħaqruh u wuqa tal-jom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa bikma fit min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh. U min qatt jaħseb fuq xortih? Iva, għaġtuh mill-art tal-ħajjin, minħabba fi dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mal-ħżina u mal-onja difnuh. Għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-Mulej oġbu jaksu bil-mart. Tal joffru ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u għat jara n-nisel u jtawwa li jemu u r-rida tal-Mulej isseħ bih. Wara d-batija tiegħu għat jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lill-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba biħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin għaliex hu offra ruħu għall-Mewt u kien magħdud mal-midinbin. Hu li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin. Il-kelma tal-Mulej.
Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-Qassis il-Kbir li hu tassew kbir, Qassis li daħal fis-Mewt Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex Qassis il-Kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta l-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt u kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. biex ixxandru kif jixra il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu, isem tal-Missieru tal-Ab u tal-Ispiritu Santu. Il-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan.
F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda, dak li tradih, kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħalġema soldati u xi jases mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom Lil min qegħdin tfittxu? huma weġbuh Lil Ġesu ta' Nażaret. u qalilhom Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu, huma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? Raġa saqsihom u huma qalulu Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom. Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmum Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku, imma Ġesu qal lil Pietru Erġa' daħħal is-sejf fl-ant tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kap tagħhom flimkien mal-ases tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għall-poplu. Xmum Pietru u d-dixxiplu l-ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? huwa weġiba. Le minix. Il-qaddejja u l-ases kienu kebsu n-nar mill-faham għax kien il-bart u qagħdu hemm masħana u Pietru wkoll qatt magħhom masħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-talim tiegħu. Ġesu wieġbu Jien tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħħbi ma qed xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni, x'għedtilhom. Huma jafu x'għedt. Kif qalek wieħed mill-ases li kien ħdeh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu. Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu Jekk jienet xi ħaġa mhix sewwa, urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' jdejk fuqi? Imbagħad Anna bat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. Xmum Pietru mela kien għaddej hemm masħana u qalulu Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? immu ċaħat u qal. Le minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien. Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih ħidden is-serduq. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa għall pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għejd. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? u huma weġbuh. Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex nagħtuh f'idejk. Pilatu qalilhom Ħuduh intom u ġġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. imma l-lut qalulu Aħna ma għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut.
Pilatu raġa daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu. Inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb, Daqqi qed tgħidu int minn moħħok, jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb, Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb, Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-ases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax fidejn il-Lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu, Mela int sultan, u Ġesu wieġeb, Int qiegħed tgħidu, jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixheta l-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu, u l-verità x'inhi? kif qal dan, raġa ħareġ quddiem il-Lut u qalilhom. Jiena ma nsib ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għid. Tridunix neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Mhux lil dan, imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigand. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin quddiemu u jgħidulu Islim għalik, ja sultan tal-Lut. u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Alaw, se nġibulkom quddiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom, Arawh, hawn hu l-bniedem. x'inrawh il-qassisin il-kbar u l-ases bdew jgħidu u jgħidu. Salbu, salbu. Pilatu qalilhom, Ħuduh u salbuh intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. il-Lut weġbuh, Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut, għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Meta samma dan, Pilatu aktar beża. Raġa daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu, Inti mnejn int? imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu, Li ma tkellimx? Ma tafx li jien għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta nsalbek? Ġesu wieġbu, Ma kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min talili fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu, imma l-Lut issuktaw jgħidu u jgħidu. Jekk teħles lil dan, tiksira ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed joħodha kontra Ċesari. Meta semaħħom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesu barra u qiegħdu fuq is-sedja għolja, il-post imsejja li Tostrotos, bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejjija tal-għid, għal-ħabta tas-sitt siegħa. Pilatu qal lil-Lut, Arawh is-sultan tagħkom. dawk infexxu jgħidu. Għal-Mewt, għal-Mewt, salbu. Pilatu qalilhom, Jien se nsallab lis-sultan tagħkom. imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Aħna ma għandniex sultan ħlif lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh. U huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kitba u waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kitba rawa ħafna Lut, għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kitba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grek. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu, Ma kienx imissek tikteb is-sultan tal-Lut, imma dan qal jiena sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb, Issa li ktibt. wara li salbu lil Ġesu,
Is-soldati ħadu l-ilbis tiegħu u qasmuh f'erba' sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu: Ma nqattawix, iżda nitfgħu x-xolti għaliha u lil min tmiss jieħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbies tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: Hawni ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu, billi issa kien jaf li kollox kien mitmum, biex isseħħ l-iskrittura qal: Għandi laċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponza bil-ħall, waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħall qal: Kollox mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-ġisma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu, wieħed mis-soldati nifitlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn raba jnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma kisrulu. U hemm ukoll kitb oħra fl-iskrittura li tgħid huma qed iħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Giuseppi minn Arimatija li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħbi għax kien jibża mill-Lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġi u ħall ġisem tiegħu. Ġi wkoll Nikodemu, dak li kien moran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' mor u sabbara tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbeħ bil-faxex tal-għażel bil-fwejja, kif skontu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm għedu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-Mulej. Tifili lek Kristu.
Ecce Homo. Hawnhu il-bniedem. Dawn il-kelmiet ta' Ponzu Pilatu fihom verità profonda fuq diversi livelli. Wara li smajna r-rakkont tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu skont San Ġwan, nistgħu nifhmu iżjed kemm huma profondi l-kliem Ecce Homo, hawn u l-bniedem. Għaliex f'Ġesu ta' Nazzaret, flagellat, inkurunat bix-xewk, it-torturat, hemm is-sintesi ta' tbatija tal-bniedem. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Min iżur xi sptar f'dawn il-ġranet, jew inkella min iżur xi faċilità korrettiva kif jgħidulu l-ħabs illum, jiltaqa' ma' diversi bnedmin. Fihom hemm ukoll l-ġbija ta' Ġesu. Ecce Homo. Kull min hu mżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, kull bniedem li jbati, kull bniedem li jaf x'inhu l-mart, jista' jħares lejn Ġesu illum u jgħid Ecce Homo. Fl-istess ħin meta nħarsu lejn id-tbatija tiegħu, nifhmu wkoll fejn tista' tasal il-kefrija tal-umanità. U f'dan is-sens nistgħu wkoll ngħidu Ecce Homo. Dan jaf jagħmel il-bniedem Ecce Homo. Fid-tbatija ta' Ġesu naraw id-disprezz tal-umanità għall-verità, id-disprezz tal-umanità għall-ħajja, naraw dak kollu li jfisser inġustizzja, rabja inġusta u qtil. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. U hawnhekk naslu għat-tielet sinifikat tal-frażi qasira u sintetika ta' Pilatu. Ecce Homo. F'Ġesu ta' Nazzaret, sultan tal-Lut, hemm ukoll il-fejqan tagħna. Aħna l-koll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabal triq għar-rasu. Kull mulej xeħed fuqu il-ħażen ta' kull wieħed waħda minna. Bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Ejjew nitolbu llum aħna u nqimu lill-mulej imsallab biex nitlu fil-profond ta' dawn il-kelmiet. Ecce Homo.
għax li bentalla sar bniedem billi obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għal-Knisja maqsa, nitolbuhu tieżis, għal-Knisja għaddisa ta' Alla, biex il-Mulej Alla tana jagħti għaslim u jaqada u jħallisa fid-dinja kollha u lilna jagħtina ħajja ta' kwitu paċi biex natu glorja lill-Alla l-Missir li jista' kollox. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, in permezz ta' Ġesu Kristu, u rejt il-glorja tiegħek lill-ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħniena tiegħek, biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, tibqa' sħiħa sal-aħħar, fl-istqarrija u fil-fidi ta' ismek, bi Kristu Sidna. Għal-Papa, nitolbu kol għal-Papa Franġisku biex il-Mulej Alla tana li għazlu bħala isqof iħarsu jżommu qawwi u sħiħ għal-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi il-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu, fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bit-tjieba lill-Papa magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lill-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħdan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Għal-fidili kollha ta' kull ordni u grad. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna Charles
għall-isfiet u l-presbiterju djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi lill-ġisem kollu tal-Knisja. Agħti widen għat-talb u umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grazz bil-grazzja tiegħek jaqduk f'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Għal-katekumeni. Nitolbu kol għal-katekumeni biex il-Mulej Alla tagħna jħenna lihom u jiftilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-ma'mudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna. Għatihom twelid ġdid bil-ma'mudija u ilqaħħom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Għall-għada tal-insala, nitolbu kol għal-ħutna kollha li jemnu fi Kristu, biex il-Mulej Alla tagħna jagħtihom li ħabilku għal-verità u jiġmagħhom u jħallishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien l-ulidek imxarda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'ma'mudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Allut, nitolbu kol allut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-Mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-Mulej li jimxu il-qudiem fl-imħabba ta' ismu l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lil Abraham u l-nislu tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistoqlu jasal għal-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux fi Kristu, nitolbu kol għal dawk li ma jemnux fi Kristu, biex bl-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl
huma wkoll iseħħilhom jitlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu, imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxin u nfittxu li nifmu sewwa l-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux f'Alla, nitolbu kol għal dawk li ma jarfux lil Alla, biex b'qalb sinċira jfittxu dak li hu sewwa u jistojlhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem ifittxuk u jixtiequk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel il-koll kemm huma minkejja tfixkil u nuqqasijiet ta' kull xorta, jifhmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik, biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Għal-mexxejja tal-pajjiż, nitolbu kol għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-Mulej Alla tagħna imexxi l-fehom u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sow ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fi tiba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta' jigvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-poplu kolli tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Għall-imġarbin, nitolbu tieħed li l-Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull tagħlim qarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħolli l-bit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, irreġġa lura lil min umbiet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktin, qawwa tal-imħabtin, ħajasal għandek it-talb ta' kull min qiegħed isejjaħlek fit-tiġrib. U għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna.
is-Salvatur tad-dinja. Araw lodata salim li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Salim li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru li minnu ħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, nitolbuk li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek, tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' rjuħu ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt għal-disa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dan il-poplu tiegħek Mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, ta' masħieħa fil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġġ. Qawwi fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna.